Il-qasma u l-firda fil-Partit Nazzjonalista komplet tidher biċ-ċar it-tnejn filgħaxija. Dan hekk kif il-fazzjoni ta' Adrian Delija marret fuq il-fosos bil-flokkijiet suwed bil-kliem Team Adrian Delija sabiex juru show of force lill-fazzjoni ta' Simon Busuttil li kważi sena ilu għaġtet lil Adrian Delija minn kap nazzjonalista u floku poġġew lil Bernard Grech. Il-qasma fil-Partit Nazzjonalista deret biċ-ċar f'kitba fuq Facebook li tefa' Adrian Delija. Partitarju qallu li b'dak li għamel it-tnejn tilef ir-rispett ta' kulħadd u qallu li mar biex iħarbat u jisfida. Oħra qalet li din hija l-oppożizzjoni tal-oppożizzjoni u li qabel jispiċċaw il-klikek il-partit mhux se jerbaħ l-elezzjonijiet. Oħra qablet li l-partitarji ta' Delija ma' tfal. Il-fatt li marru bil-flokkijiet suwed kien hemm dawk mill-fazzjoni ta' Simon Busuttil li qabluhom mal-faxxisti. Ieħor kompla ma taqablu li qal li l-istorja talmu li għandu ikun xettiku minn dawk li jilbsu l-iswed b'referenza ċara għal faxxisti ta' Benito Mussolini. Oħra li tidher li ma tantx għandha grazzja ma tal-fazzjoni ta' Delija qaltlu li t-tim tiegħu magħmul bl-injoranti. Hawnhekk wieġeb Delija fejn botta qalla li tkellmet b'mod elokwenti. Ieħor qallhom biex jaċċettaw ir-rieda tal-maġġoranza għaliex it-tesserati għażlu li jneħħuh. Qallu li huwa l-ar kap li qatt kien hemm fl-istorja tal-Partit Nazzjonalista. Hawnhekk wieħed minn ta' Delija wieġbu li jekk irid parir fuq id-demokrazija imur jitkellem ma' 17 Blue Heroes li fuq quddiem tagħhom hemm Jason Azzopardi. Partitarja Nazzjonalista qalet li b'dak li ġara lejlet l-indipendenza George Borch Olivier spiċċa jitqalleb fil-qabar. Qalet kif il-Partit Nazzjonalista spiċċa tkisser u tfarrak. Ieħor weġiba billi qalla li Delija spiċċa bħalma ġralu Borch Olivier jiġifieri li ttajjar mill-poter.